meta fil-qalb inġelli l-hem bħalek xek xinstema kem manke ċiex inħalli jaddi ikolbi l-kwitċe u għafruħi xtani din sib trikora xsibtak xejn li sir kollok xajja wahda prexjuġa il-mewt tibqa misterjuġa u l-qalb tiegħi silenzjuġa ġajk xbejn kollok u xejn fil-kwiet nisma leħen ġewwa jgħidili hemm parti minn kollox anke fik xejn hemm tifsira anke fid-lammenda ħajja waħda prezzjuża f'dinja kbira u konfuża. Xorta nibqa' nemmen li mik xejn jitwieled kollox li mik xejn jitwieled